L-Uffiċċju tal-Kummissarju għat-Tfal iddikjara li huwa favur l-emendi proposti fil-liġi għal protezzjoni tal-embrjuni u fissirhom bħala pont li ser waslu persuni minn kwalunkwe ġeneru sabiex jaċċessaw il-proċess tal-IVF mingħajr tbatija żejda. Fi-stqarrija l-Kummissarju tat-Tfal Pauline Micheli fissret kif ma' din il-liġi hemm marbuta 3 drittijiet fosthom il-ħajja u s-saħħa. Dan hekk kif l-emendi qed jipproponu li mhux biss il-proċess ikun ta' suċċess akbar, imma qed jagħti aktar ċans sabiex dawn l-embrjuni jibqgħu ħajjin, ħalli bekk ikunu jistgħu jiżviluppaw f'wild aktar b'saħħtu. Il-jett tal-identità qed jixed kif l-an prinċipali wara dan l-att huwa li jippromovi kif ukoll ħares l-identità primarja tal-wild u fl-istess waqt qed jassigura li l-ulied li jiġu konċeputi permezz ta' intervent mediku jitqiesu bħala ulied naturali tal-ġenituri, irrispettivament mir-relazzjoni bijoloġika. Il-Kummissarju tat-Tfal qalet li l-emendi proposti f'din il-liġi ser joffru l-aħħar tama lil dawk il-persuni li għal xi raġuni ma jistax ikollhom tfal, għax lat qiegħed joffri l-possibilità li dawk l-embrjuni li ma jintużawx mill-ġenituri prospettivi jingħataw għall-adozzjoni. B'din tal-aħħar isseħħ malli jkun assigurati li dan il-proċess ser jiggarantixxi ġejjina aħjar għat-tarbija illi għandha kull jett li titrabba bożza f'ambjent stabbli u sigur. Sa dan it-tant l-Awtorità għall Protezzjoni tal-Embrjun ċaħdet l-allegazzjoni li saret mill-Professur Pierre Xkembrew Ismajer fuq il-medja soċjali, fejn dan allega li seta tbabset xi statistika pubblikata fir-rapport annwali mħejji minnha dwar ir-rati ta' suċċessi ta' trattament tal-IVF f'Malta, dan sabiex tiffavorixxi l-emendi fil-liġi dwar il-protezzjoni tal-embrjuni. B'risposta l-Awtorità qalet li f'ebda ħin ma kien hemm tibdil u wisq anqas tbabis sabiex tiffavorixxi l-emendi. Żiedet tgħid li l-informazzjoni hija kollha reali u msejsa fuq proċeduri approvati u li ġew irrapportati mill-kliniċi liċenzjati f'Malta. Fakret kif minn kemila li twaqfet sallum il-ġurnata kien hemm 5 embrjuni friżati u l-ebda minnhom ma nqatel. Saħqet li minn dawn il-5 2 minnhom ġew trasferiti fl-Om Prospettiva filwaqt li 3 l-oħra għadhom iffriżati fl-Isptar Mater Dei. Fl-istqarrija l-Awtorità appellat sabiex tinżamm il-kawtela fuq dak kollu li qed jingħad, b'mod partikolari dwar il-koppji li preżentament hawn waħda minn kull 6 li qed ikollhom jażlu li jagħmlu dan it-trattament minħabba problemi tal-infertilità. Kif ukoll sabiex ikun hawn aktar sens ta' rispett lejn it-tfal Maltin li huma mnisla permezz ta' dawn il-proċeduri.